Inspire ċelebrat il-15 sena anniversarju mitwaqif taħħa b'avveniment ġew għal-facilitajiet ta' Marsa Skala. Matul dan l-avveniment ġew l-logo u tegla inġodda li jirriflettu l-missjoni taħħom tampen li Inspire tibqa taqdi sabiex tkompli taħdem favur soċieta aktar inklusiva u ġusta u fejkulħat kulħat jinata id-dinjita fl-imkien madrit li jikber u jirmexi. Il-fuq minn 26.000 persuna i minn aktar minn 500.000 sezzjoni ta' terapija u edukazzjoni motija b'mod individuali jew fi gruppi. Dawn in-nies mhux biss benefikaw minn sezzjonijiet terapeutiċi jew edukattivi iżda kellhom ukoll opportunità li jagħmlu użu mill-faċilitajiet ta' riabilitazzjoni speċjalizzati. Inspired waqfet fl-2009 palissa toffri servizzi għal 33 adult dizabilitajiet severi fiżiċi u intellettwali.